Il-Gvern għandu jgħin fil-ħlas tal-pagi tal-ħaddiema għax-xarejn il-ġejjin u joħsib il-ħlas tal-lif tal-ħaddiema li jkunu qed josservaw il-kwarantina mandatorja. Qed jitolbu 19 sit ta' negozju f'appell ta' azzjoni immedjata u għajnuna min-naħa tal-Gvern wara illi spiċċaw f'sitwazzjoni disprata minħabba is-sitwazzjoni li żviluppat kaġun tal-COVID-19. Dawn l-appelli waslu ftit wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'indirizz lin-Nazzjon saħaq illi hawn diversi negozjanti illi diġà qed iħabbtu wiċċhom ma' realtà kiefra. Baqgħu deħlin il-messaġġi tal-lukandiera li diġà għalqu il-lukandi tagħhom. Mijiet ta' ħaddiema ta' impjegati li diġà tkeċċew. Ejja nintervjenu, ejja naħdmu ma' dawk li ħadmu, naraw x'għandhom bżonn, x'inhi l-ħtiġa tagħhom. Fi ftit jiem dawn in-negozji sofrow nuqqas kbir ta' beħ wara li l-biċċa kbira tal-poplu Malti tżomm lura milli joħroġu jom fuq il-flus. Fit-tmiem il-ġimgħa l-maġġoranza tal-ħwienet kellhom beħ ta' 15% biss meta wieħed jikkumpara mal-beħ li s-soltu jkollna f'dan iż-żmien tas-sena, rata illi possibilment taf tkun għar fil-jiem li ġejjin. Dawn in-negozji għandhom il-biża wkoll illi din is-sitwazzjoni mhux ser terġa' lura n-normalità fi żmien qasir u għaldaqstant ser kun ta' pis finanzjarju enormi għalihom sabiex iħallsu fost affarijiet oħrajn l-impjegati, il-kirijiet, kif ukoll il-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Fitra indirizzata lill-Prim Ministru Robert Abela u lill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri, dawn l-imprendituri spjegaw li l-probabilità hija li kawża ta' din il-pandemija tal-COVID-19 il-ħwienet ikollhom ibijaw l-istok tagħhom bi prezzijiet baxxi illi iwassal għal aktar telf finanzjarju. Ma sostnow illi fin-nuqqas ta' miżuri effettivi adottati mill-Gvern sabiex titjib din il-qagħda, il-kumpaniji ġew imġela jieħdu azzjonijiet kontra qalbhom, inkluż it-tnaqqis ta' sigħat u l-ġranet tal-ftuħ tal-ħwienet. Dan il-kumpaniji proponu wkoll diversi miżuri li skont huma il-Gvern għandu jieħu immedjatament fosthom illi ma jħallsux jew isir reviżjoni tar-rata tal-VAT illi jitranġaw temporanjament ir-rati ta' taxxa tal-impjegati, illi il-Gvern jagħti assistenza fil-ħlas tal-pagi tal-impjegati kif ukoll iħallas il-lif tal-kwarantina mandatorja. Appell illi għamel ukoll fl-indirizz tiegħu tal-ħadd anke Adrian Delija fejn saħaq illi il-Gvern ma jistax jabbi lil min iħaddem din ir-responsabilità jekk in-negozjant mhux jiflaħ għaliha finanzjarjament. Wasostna illi l-Partit Nazzjonalista saħaq illi il-lif tal-kwarantina huwa pis illi għandu jinġar mill-Gvern sabiex jonqos il-pis u l-inċertezza fuq in-negozji u l-ħaddiema. U l-Gvern fil-waqt li jiftaħar jgħid illi jrid iħallas għalija min ħaddem. Jekk min ħaddem għandu l-problemi, jekk min ħaddem ħajalaq kif tridu jissapporti lill-ħaddiema tiegħu. It-talba ta' negozji li l-Prim Ministru saret minn Diane Izzo ta' This Group, Niki Camilleri li jirrappreżenta lill-Arcadia Marketing Limited, Kevin Grek minn Hudson Holdings Limited, Emma Miller mill-Miller Group, Mario Camilleri tal-Grupp Big Bon, Simon Gad Baldacchino ta' United Department Stores Limited, Joseph Borge ta' Trilogy Limited, Kenneth Mitzi sit SAK Limited, Simon Mitzi ta' Rubicon Limited, Andrew Kalascione illi jmexxi Supermarkets 1960 Limited, Marlene Seikel tal-kumpanija CKK Holdings, Tonio Camilleri ta' Camilleri Group, Roberta Caruana Stivala li tmexxi Thumbelina Limited, Christine Pace sit ta' Dorkins Limited, Lauro Abela ta' Frank's Stores, Jerome Grek li jmexxi Superbrands Limited, Romina Fenech sit ta' Sterling Group, Peter Borge tal-Bortex u Charles Mifsud ta' United Fashion. Intant, l-Assoċjazzjoni Awċija tat Turiżmu qed titlob lill-Gvern sabiex ikun aktar deċiż u jieħu aktar miżuri drastiċi b'effett immedjat sabiex jissalvagwardja it-turiżmu fil-Gżira Awċija. U ma talbu lill-Gvern sabiex ma jħallsux il-liċenzja li jridu jħallsu l-istabbilimenti turistiċi għall-2020 li jinħoloq fond minn fejn ikunu jistgħu jinħarġu il-pagi għal ħaddiema f'dan is-settur, miżuri temporanji sabiex jiġi salvagwardat il-post tax-xogħol tal-ħaddiema mingħajr pis fuq min iħaddem, rifużjoni tal-ħlas tal-lif għal kwarantina mandatorja kif ukoll kampanja adegwata ta' marketing sabiex it-turisti jżuru l-Gżira Awċija ġala darba li vjaġġar jirritorna għan-normal. Il-GTA saħqet illi minkejja li jifmu li dan huwa żmien faċli għal ħadd jistennew illi il-Gvern iħaffef il-pass tiegħu u jieħu id-deċiżjonijiet meħtieġa.